Waqt li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista sostni li l-Gvern ma kellux bżonn jintervjeni jħaddem l-iskema msejħa Stabbiltà li permezz tagħha aktar minn 450 prodott raw traħħis fil-prezz li se jibqa' stabbli sal-budget li ġej, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri bil-maqlub ikkonferma bil-fatti kemm din kienet wisq aktar minn meħtieġa, partikolarment fl-aħħar xhur. F'opinjoni pubblikata fit-Times il-ġimgħa, il-Ministru Xkembri kiteb li kull min jista' jaċċessa l-istatistika uffiċjali li toħroġ mill-Eurostat tal-Unjoni Ewropea faċilment jivverifika kemm minn nofs is-sena li għaddiet l-inflazzjoni f'pajjiżna bdiet tiddiversifika minn dawk ta' pajjiżi oħrajn, inkluż dawk qrib tagħna. Analiżi tal-indiċi tal-Eurostat li prodotti essenzjali tal-ikel fl-iskema Stabbiltà jinsabu fih tindika li propju l-istess prodotti kienu qed jesperjenzaw varjanza inspjegabbli bejn il-prezzijiet f'Malta u dawk fil-bqija tal-Ewropa. Il-Ministru Xkembri ġab numru ta' eżempji prattiċi dwar dan. Tenna per eżempju li l-moviment fil-prezz tal-kafè f'Malta u ferm differenti għal dak li jiġri fl-Italja. F'Ġunju tal-2023 il-prezz tal-kafè f'Malta kien 13% ogħla minn sena qabel, waqt li f'Diċembru ta' wara l-inflazzjoni kienet telet għal 16%. Minkejja dan fl-Italja minn fejn tiġi l-fornitura ta' kafè lokali, l-inflazzjoni f'Ġunju għall-istess prodott kienet ta' 7% jew nofs dik f'Malta. Iżjed minn hekk f'Diċembru din kienet naqset għal 2%. Anke fi stat gżira ieħor jiġifieri Ċipru, waqt li l-inflazzjoni fil-prezz tal-kafè kienet 16% f'Ġunju, din spiċċat taqal 1% f'Diċembru jew 16-il darba inqas minn pajjiżna. Jekk wieħed iħares lejn l-andament tal-ħaxix friżat, l-andament hu simili. F'Ġunju l-indiċi tal-prezz ta' prodotti simili fl-Italja kien 16% ogħla milli kien sena qabel. Sa Deċembru din ir-rata kienet niżlet għal 5%. Bl-istess mod f'Ċipru minn 13% f'Ġunju l-inflazzjoni niżlet għal 5% f'Diċembru. Iżda mbagħad f'pajjiżna ġara bil-maqlub u minn inflazzjoni ta' 8% f'Ġunju din telet għal 14% f'Diċembru jew kważi 3 darbiet ir-rata fl-Italja u f'Ċipru. Meta wieħed josserva t-tendenza fil-prezz tal-marġerina, jirriżulta li mentri f'Ġunju l-inflazzjoni f'Malta kienet inqas milli kienet fl-Italja jew f'Ċipru, sa Deċembru ir-rata tal-inflazzjoni ta' Malta ġiet l-ogħla minn 3 pajjiżi. L-istess jgħod tal-prodotti tal-furnar uħud preservati inkluż ton taż-żejt, dawn huma biss 5 mill-ħafna kategoriji ta' prodotti li huma parti mill-inizjattiva Stabbiltà li tħabbret ix-xahar l-għadda mill-Prim Ministru Robert Abela u l-istess Ministru Xkembri u bdiet tapplika mill-ewwel ta' frar bir-roħs retroattiv fuq il-prezzijiet ta' Ottubru li għadda. Xkembri kiteb ukoll li argument ieħor li jinġib jiġifieri li l-inflazzjoni f'pajjiżna nieżla iżjed bil-mod mill-bqija tal-Unjoni Ewropea minħabba l-inflazzjoni fis-subindiċi tal-ikel mhux ipproċessat ma jreġix. Mhux biss għax dan hu staġjonali u allura ma jaffettwax l-inflazzjoni b'mod permanenti, imma wkoll għax l-effett tiegħu fuq l-inflazzjoni in ġenerali u ma 3 darbiet inqas minn dak tal-ikel ipproċessat li fuqu ibbażata l-iskema Stabbiltà. U għalhekk importanti li l-Gvern intervjena biex jagħmel tajjeb għal dan in-nuqqas tas-suq lokali. Xkembri temm jgħid li fuq kollox l-iskema Stabbiltà ibis waħda mill-istrateġiji tal-Gvern biex iġġieled l-inflazzjoni flimkien ukoll ma' sussidji fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels u kull argument li l-Gvern mhux qed jaffronta tal-isfidi b'mod holistiku u mgiddeb b'mod ċar minn fatti bażiċi.